Nar l-erba, it-tnejn u 20 tal-Lulju, fit-8 u nofs ta' fil-għaxija, il-Palazz Meravigliuż tal-Girgenti se jiftaħ il-bibien tiegħu għal pubbliku għal serata ta' mużika mill-Orkestra fil-Armonika ta' Malta. Mart il-Prim Ministru Lidja Bela saħqet li l-mużika m'għandix kulur u għalhekk tixtieq li kulħadd jingħaqad magħha ma' żewġa Robert u ma' bintom Georgia May għal serata ta' mużika li tolqot il-gosti ta' kulħadd. Lidja Bela saħqet li din mhux se tkun l-ewwel u l-unika attività fil-palazz għaliex fil-futur qrib se tniedi aktar attivitajiet biex tassigura li hi u familta jibqgħu viċin in-nies. L-arti u l-mużika taqqat u allura tnissel sens ta' serenità u sens ta' paċi. U għapropju għalhekk li jażilna dan l-isem, A Night at the Palace, biex nistiednu l-pubbliku jiġi hawnhekk u jgawdi mill-esperjenzi sbieħ li kapaċi joffri dan il-post. Il-ċermen tal-Orkestra fil-Armonika ta' Malta, Sigmund Mifsud, qal li dan huwa l-ewwel kunċert tal-orkestra wara l-pandemija u matulu il-mużiċisti se jżewġu l-opra ma' mużika mill-musicals. Bla dubju l-musicals huma ħafna iktar popolari mill-opra, però nemmnu li hemm similaritajiet bejn iż-żewġ kunċetti u naħseb li b'dan il-programm in-nies ħajapprezzaw iżjed is-sabieħ taż-żewġ elementi. Bħala kantanti għandna lill-Marvik Marreal, lill-Adriana Jordanova u l-Joseph Zammit. U l-kondakter tal-serata ħajkun Wayne Marshall. Id-dħul għal dan il-kunċert huwa b'xejn, imma min jattendi se jintalab jagħti donazzjoni għall-għadiet li jaħdmu briss l-annimali abbandunati. Il-biljetti jistgħu jinġabru mill-ġimgħa d-dieħla mill-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja bejn id-9 ta' filgħodu u 9 sinar.